il passione ta sidna Gesù Cristo skont San Matteo. It tradimenta Giuda. Imbagħad wieħed mit-tnax jismu Giuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom xi tridu tatuni u jien natikom lil-Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil-Ġesu f'idejhom. Ġesu jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: "Fejn tridna inħejjulek l-ikla tal-għajt?" U hu qalilhom: "Morru l-bent għand it-tali u għajdulu: "Għallek li m'għallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għajt għandek mad-dixxipli tiegħi." Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għajt. Għalħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda fl-imkien ma' 12. U waqt li kel qal: "Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini." Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u biswiet il-qalb kbira kull wieħed minnhom beda jistaqsiq: "Jaqgħu jien mulej?" U Ġesu weġibhom: "Dak li jmitt idu u jbill il-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jittradini." Bin il-bniedem imur kifhemm miktuq fuqu, imma ħażina li jeħ dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: "Jaqgħu jien Rabbi?" U jiġbu Ġesu: "Int qiegħed tgħidu." It-twaqqif tal-Ewkaristija. Huma u jieklu, ċesuħa l-ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal: "Ħudu, kulu, dan u ġismi." Imbagħad ħall kalċi f'idejh, ratt il-ħajr, newwilhom il-kalċi u qal: "Ixorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għall-kotra għall-maħfra tad-dnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbidd ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri." It-taħbira taċ-ċaħda ta' Pietru. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-olja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom: "Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub: "Nidrob ir-raj u n-naġġ tal-merħla jitferxu. Imma wara nqum mill-mewt, immur il-Galilija qabilkom." Qabeż Pietru qallu: "Jekk kulħadd jitħawwad minħabba fik, jien ma nitħawwad qatt." Qallu Ġesu: "Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduk int tkun ġa ċħatni 3 darbiet. Qallu Pietru: "Le, ma niċħdekx, anqas jekk ikoll immut miegħek." U d-dixxipli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Ġesu jitlob fil-Ġetsemani. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxipli: "Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob." U ħamjaw lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Zebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: "Għandi ruħi imnikta għall-mewt, ibqgħu hawn u isru miegħi." Mexa kemm xejn quddiem, inxteħed wiċċu fl-art jitlob u jgħid: "Missier, jekk jista' jkun, bigħat minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int." Ġie ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin u qal lil Pietru: "Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi? Isru u itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva irid, imma l-ġisem dajjef." Għattini darba reġa' mar jitlob u qal: "Missieri, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek." Mill-ġdid ġi u sabhom reqdin
għax għajnihom kienu tqal bin-nas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom: issa se torqdu tistrieħu? Ara, is-siegħa waslet u bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-midinbin. Qumu, ejjew immorru, araw dak li se jittradini huwa fil-qrib. Ġesù ittradut u arrestat. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda wieħed mit-tnax b'ġemgħa kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibawta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jittradih kintom sinjal u qalilhom: lil dak l-imbus daku qabduh. U minnu fih resaq fuq Ġesù u qallu: is-sliem għalik Rabbi u biesu. U Ġesù qallu: ħabib, għalhekk ġejt int? Huma resqu lejh, middew idejhom fuq Ġesù u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesù ħareġ idu u silet is-sejf, darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu widintu. Imbagħad Ġesù qallu: erġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lill-missieri u jibgħat li issa stess aktar minn tnax il-leġjun ta' anġli? Iżda mbagħad kif isseħ l-iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesù qal: qiskom ħrixtu għal xi ħallil armati bis-sjuf u l-bsatem biex taqbdu lili? Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju ngħallem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kitba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Ġesù quddiem il-Kunsill tas-Sinedriju. Dawk li qabdu lil Ġesù ħaduh quddiem Kajfa, il-qassis il-kbir, fejn ġa kienu inġabru il-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bot sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda folots kontra Ġesù bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda l-kemm resqu bosta xhieda folots, ma sabux fuq ix jixluh. Fl-aħħar resqu tnejn u qalu: dan qal nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnih fi tliet tiegħim. Il-qassis il-kbir qam u qallu: xejn ma twieġeb, x'inhu ma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesù baqa' siket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: aħlifli fuq Alla l-ħaj u għajdinta jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesù: inti qiegħed tgħidu. U ngħidilkom ukoll min issa l quddiem qatt taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-biesu u qal: din dawa, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda? Ara, smajtuha issa d-dawa, x'jidhrilkom? Huma weġbuh u qalu: ħaqqu l-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u tawh bil-pon, u xi wħud tawh bil-ħarta u qalulu: aqta minn ta' ilek Messija din id-daqqa. Pietru jiċħat lil Ġesù. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuqu waħda qaddejja u qaltlu: intu koll kont ma' Ġesù tal-Galilija? Imma hu ċaħat quddiem kulħadd u qal: anqas naf xi trid tgħid? Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu qaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: dan kien ma' Ġesù ta' Nazzaret. U reġa' ċaħat u ħalef: jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu: tassew intu koll wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu n-nifsu u jaħlef: le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih
isserduk idden. U Pietru ftakar fil-klim ta' Ġesù meta qallu li qabel ma sserduk jidden int kun daċħatni tlet darbiet u ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. Ġesù quddiem Pilatu. L-għada fil-ħodu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftemu l-kol bejnietom biex lil-Ġesù jaqtaw ilu għal-mewt. Rabtuħ u ħaduħ magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu il-gvernatur. Il-mewt ta' Ġuda. Imbagħad Ġuda, it-traditur, meta ra li Ġesù kien ikkundannat, nidem u mar bit-tliet imbiċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom dnibt għax ittradejt dem bla ħtija. Iżda huma qalulu aħna din mhix affarijiet tagħna, dak araħ int. U għadda bil-flus fis-santwarju, telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu daw ma nistgħux inqedhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftehmu bejnietom u b'dawk il-flus traw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fija jitfnu il-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa issemmiet l-għalqa tad-demm. U hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħ dak li kien ingħat permezz tal-profeta Ġeremija meta qal u ħadu tliet imbiċċa tal-fidda il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulu Iżrael u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani l-mulej. Pilatu jistaqsi lil-Ġesù. Ġesù waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih: Inti s-sultan tal-Lut? U Ġesù wieġbu: Inti qiegħed tgħidu? Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh u ma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu: M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek? Iżda hu anqas għall-akkuża waħda ma wieġeb, hekk il-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Ġesù ikkundannat għall-mewt. Nhar ta' festa il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura Pilatu qalilhom: Lil min triduni nitilqilkom, lil Barabba jew lil Ġesù li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh lil Ġesù f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunar, martu batet tgħidlu: Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesù. Il-gvernatur mera reġa' staqsihom: Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnej? Lil Barabba. Qalilhom Pilatu: U x'nagħmel b'Ġesù li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll: Salbu. U staqsihom: Imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu: Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktarx kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħassel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien m'iniex ħati ta' dan id-demm, dan qarawh intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesù wara li taħ is-swat tawhom biex isalbuh. Is-suldati iżebilħu lil Ġesù. Imbagħad is-suldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesù fil-pretorju u ġabru quddiemu lil sħabhom kollha. Neżawh u xeħtulu fuqu mantal aħmar skur, edwulu fuq rasu kuruna minn suġa bix-xewk u qasba f'idu l-leminija. Inxteħtu għarkub tehom quddiemu u għadu jiddieħku bih u jgħidulu: Islim għalik sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh biha fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh bis-sufjett neżżawlu l-mantal u xiddewlu ħwejġu. Ġesù imsallab.
u ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma u sejrin sabu raġel minn ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, tawh jixrob imbit b'taħlita morra u daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti u nxteħtu bil-qiegħda u għadu hemm qassa tiegħu u qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk: dan hu Ġesu is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh iċaqalqu rashom u jgħidu: int li tħodt it-tempju u fi tlettijiem terġa' tibnih, salva li lek innifsek jekk int l-iben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittiba u x-xjuħ u jgħidu: salva oħrajn li lu n-nifsu ma jistax isalva. U s-sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemnu fih. U jafda falla ħajeħilsu issa jekk iħobbu, għax hu qal: jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Il-mewt ta' Ġesu. Mis-sitzi għall-quddiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija. U madwar id-disa sija Ġesu għajad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani? Jiġifieri: Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi ħudt minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil Elija qiegħed isejjeħ dan? U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponza mimlija bil-ħall, waħħala ftar f'ta' qasba u taħ jixrob. Waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħa naraw jiġix Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' għajjad għajta kbira u rat ruħu. U wara, il-purtira tas-santwarju iċ-ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel, l-art teżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna iċ-sma ta' qaddisin li kienu mietu. U wara li qamu ħarġu minn l-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lill-bost ta' nies. Iċ-ċenturjum u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art teżet u jiġri dan kollu intlew biża' li ma bħalu u qalu: dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija omm Ġagbu u Ġuseppi u omm u lied Zebedew. Id-difna ta' Ġesu. X'insar fil-għaxija ġi raġel għani minn Arimatija jismu Ġuseppi, li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu, mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif, qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswiet il-qabar. L-għassa mal-qabar. L-għada jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar tal-Farizej inġabru għand Pilatu qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem għarriq meta kien għadu ħaj qal: wara tliet ijiem inqum. Mela, ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum, li ma jmorrux jiġu d-dixxiepli tiegħu jisruqh u jgħidu lill-poplu: għamil li nwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. Għallhom Pilatu: għandkom l-għassa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-għassa miegħu. Il-qawmin ta' Ġesu mill-inwiet. Meta għadda s-Sibt, maż-żerniq tal-ewwel jum tal-ġimgħa,
Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar u wara inħasset teżiża kbira għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema u resaq igerbeb il-ġebla u qad bil-qiegħda fuqha. Id-dehra tiegħu kienet bħal berqa, il-biżu qabjad bħas-silġ. Bil-biża tiegħu l-assisa qabdithom roda u saru qishom mejtin. Iżda l-anġlu qabad u qal lin-nisa: "Tibżaw xej intom għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesù li kien imsallab, mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejjew waraw il-post fejn kien qiegħed u morru malajr għajdu lid-dixxipli tiegħu li hu qam mill-inwiet. U waraw, huwa sejjer il-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk, araw qed tulkom." Dawk telqu malajr meħdejn il-qabar kollhom biża u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesù u qalilhom: "Is-sliem għalikom." Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu quddiemu. Imbagħad Ġesù qalilhom: "Tibżaw xej, morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk." Il-għasis jagħtu l-aħbar tal-ġrajja. Huma u sejrin xi ħut mill-għasis marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien ma' xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemxa flus ġmiela u qalulhom: "Ejdu hekk, ġew id-dixxipli tiegħu billej u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġeluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet." Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom, u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Ġesù jagħti l-missjoni lill-Apostli. Il-ħdax il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesù. Kif rawh, inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesù resaq ikellimhom u qalilhom: "Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien."